Art fil-Birgu li għal snin twal kienet tintuża bħala maħżen ta' żejt u kienet ilha abbandonata qed tingħata ħajja ġdida kif qed tinbidel fi ġnien pubbliku ta' 1500 metru kwadru li se jservi ta' spazju komunitarju aħdar fil-qalba tal-lokalità. F'dan il-ġnien se jitħawlu 40 siġra, mijiet ta' arbuxelli u mamar bankijiet u spazji miftuħa li se jintużaw għal attivitajiet soċjali u komunitarji. Fiċ-ċentru tal-ġnien se tinħoloq arena ovali ta' 400 metru kwadru fil-waqt illi l-bqija tal-ispazju se jkun imdawwar passaġġi mimlijin pjanti mediterranji, flimkien ma' żoni għal pikniks u bankijiet taħt id-delta s-siġar biex l-ispazju jkun komdu li jintuża matul is-sena kollha. Il-proġett jinkludu wkoll strateġija sostenibbli għall-immaniġġjar tal-ħamrija u l-ilma b'metodi li jnaqsu t-telf tal-ilma u jappoġġjaw il-flora indiġena u jnaqsu l-ħtiġijiet ta' manutenzjoni. Waqt żiara fuq il-lan tax-xogħol, il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli spjegat kif dan il-proġett jagħti qan ġdid lill-żona storika fil-Port il-Kbir b'enfasi fuq is-sostenibilità, il-komunità u l-aspett naturali tal-ambjent urban. Minħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield qal li dan il-ġnien huwa frott ta' ħidma li saret id fit ma' residenti tal-Kottonera bilan li jinħoloq spazju li jitgawda kemm residenti kif ukoll minn dawk li jżuru l-Birgu. Temm jgħid li dan il-proġett qed jitqies bħala eżempju ċar ta' kif spazji mitluqa jistgħu jerġgħu jingħataw għan li jaqdi l-bżonnijiet tal-lum filwaqt li jiġu rispettati l-ambjent u l-wirt storiku tal-Inħawi.